Lejlet il-festa tal-Madonna tad-Dutrina, il-Kamra tan-Nar tagħha qed tħejja spettaklu pirotekniku ieħor kbir fil-forma ta' tapit mekkanizzat. L-effetti tal-moviment flimkien mad-dawl u d-disinn artistiku joħolqu spettaklu li jiġbed lajn għall-ewwel darba f'din il-lokalità. Din il-wirja piroteknika se tkun magħmula minn 17 il-biċċa u se tinkorpora 14 kulur differenti ta' gass. Minn barra hekk se tinkludi diversi effetti u strutturi pirotekniċi fosthom universals, katini u żewġ biċċiet 3D. One News żar il-post fejn isiru l-aħħar preparamenti u tkellem ma' Simon Mifsud, segretarju tas-sezzjoni Nar Madonna tad-Dutrina, li spjega kif ix-xogħol beda minn kmieni minħabba l-ammont kbir ta' xogħol mill-volontieri li jeħtieġ proġett ta' dan it-tip. Nhar is-Sibt 11 ta' Lulju hawnhekk fl-10 ta' filgħaxija jibda l-ħruq tan-nar tal-ajru. Mbagħad jisu għal 11:nofs f'dak inkunu tibda l-ħarqa tan-nar tal-art. Bħala preparamenti għandna dejjem ġifieri għal dal-mument se nasija tista' tgħid, ġifieri issa se nasija għal dal-mument. Nistennew ovvjament li jattendu ħafna nies għal din ħarqa hija waħda ħarqa sabiħ ħafna kif tistgħu taraw u speċjali. Għandna tapejt ġdejt u mekkanizzat disarbli, ġifieri naħseb in-nies ħajattendu bih ġarhom għalih.